Kemm ninsab kontent illi rġajt ġejt fl-università fejn hawnhekk għattajt anke f'dek is-siġġijiet u fuq dan il-palk memorji mill-isbaħ. Hawnhekk jiena ħlomt, hawnhekk jiena xtaqt illi nirnexxi u intkom ukoll irridkom li toħolmu u tirnexxu flimkien magħna. Hekk iddikjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta il-ħamis filgħodu indirizza lill-istudenti tal-Università ta' Malta waqt id-dibattitu organizzat bħala parti mill-kampanja elettorali qabel il-vot tas-26 ta' Marzu li ġej. Bla dubju ta' xejn li l-edukazzjoni kienet tema ċentrali f'dan id-dibattitu li fih ipparteċipa wkoll il-mexxej Laburista Robert Abela, dibattitu li fih spikkat differenza ċara bejn iż-żewġ partiti u bil-Prim Ministru ma jikkommettix ruħu fuq il-pagi tal-għalliema. Diġà bdew in-negozjati dwaru mal-union li għandha il-maġġoranza li tirrappreżenta lill-edukaturi. Mhux se nikkommetti dwar ċifri għaliex inkun qed niddiżrispetta lil dak il-proċess ta' dialogu. B'kontrast, Bernard Grech kien ċar ħafna fuq l-importanza li l-pagi tal-għalliema jiżdiedu. L-edukaturi jaħdmu mit-2 sal-ħadd. U ma jaqilawx 28,000 euro. Semmilna illi ħajtuhom żieda robusta b'saħħitha, ma jafx kemm għax m'għandux viżjoni, m'għandux programm elettorali, għadu qed jikkopja. Kif kien ċar ħafna wkoll fuq iż-żieda li se jagħti gvern ġdid nazzjonalista fl-istipendji tal-istudenti. Matul id-dibattitu, Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-bżonn ta' investiment veru fil-Gżira Awċija. Għawda xija l-isptar 400 sodda li rridu nagħtu lill-Awċin, għawda xija li nagħmlu żewġ vapuri ġodda, inwessaw il-port tal-Imġar u se nieħdu mill-baħar Iva, serraħ rasek illi mhux se nieħdu wartow diżett. U wkoll se nieħdu lura minn idejn il-vitals l-isptar xi ħaġa li int ma tistax tagħmel. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma l-importanza ta' investiment akbar fiż-żgħażagħ kif ukoll fl-oqsma tal-arti u l-kultura. Nemmnu tassew li l-edukazzjoni mhijiex biss l-akkademiku, imma wkoll l-isport, il-kultura, l-arti, il-mużika. Għalina l-mużika mhijiex u l-arti mhijiex hobby, aħna ma nitmejlux b'kandidat għaliex telat fuq palk kanta. Jiena tlajt kemm il-darba fuq dan il-palk inkanta u għandi unur illi għamiltek. U fil-waqt li Robert Abela għatta dibattitu sħiħ ibeżża u jirrepeti il-fake news, Bernard Grech kellu biss kliem pożittiv u diskors mimli proposti. Apparti minn hekk u appella lill-Prim Ministru biex flimkien bħala pajjiż ninaqdu f'marċ ta' paċi b'appoġġ mal-poplu Ukren. Intkom għandkom fidejkom il-futur biex tbidlu dak il-futur tagħmlu aħjar. Imma għandkom ukoll fidejkom il-possibilità u din hija l-istedina li nagħmel lilek Robert. U anke lilkom mexxej oħrajn li qegħdin magħna, imma anke lilkom li qegħdin hawn jew fid-djar tagħkom. Nhar is-Sibt, ejjew nagħmlu flimkien marċ ta' paċi, inwaqfu il-kampanja għall-ġurnata bil-kunsens ta' kulħadd u nagħmlu marċ ta' paċi favur l-Ukrajna. Robert Abela jibqa' ma jaċċettax din is-sejħa li saritlu mill-kap tal-Partit Nazzjonalista. Kien Kutajer, Net News.